Issa konfermata, l-Air Malta se telaq il-bibien tagħha sal-aħħar tas-sena wara li l-pjan ta' Roberta Bela u Clyde Caruana falla kompletament. L-eluq tal-Air Malta konfermaħ iċ-chairperson tal-linja tal-ajru David Kurmi mal-ġurnal Times of Malta fejn b'mod mill-aktar ċar saħaq illi sal-2024 mhux se jkollna aktar Air Malta. Fatti li kien ilu jiġi rrapportat minn Net News sa minn Ottubru li għadda iżda li l-gvern ta' Bela prova jitfa' taħt it-tapit. Sal-2012 taħt Gvern Nazzjonalista l-Linja Nazzjonali tal-Ajru Nazzjonali kellha pjan ċar ta' rkupru maqbul mal-Kummissjoni Ewropea 11-il sena wara u wara 10 snin taħt amministrazzjoni laburista l-Air Malta se jkollha tagħlaq. Bil-ħolma tal-eks Prim Ministru Domintov spiċċa rrida il-partit tiegħu stess 50 sena wara. It-tlieta filgħodu Net News tkellem mal-Ministru responsabbli bid-dikjarazzjoni ta' Clyde Caruana tkompli żżid mal-konfużjoni. Nikkonferma il-ġimgħa kien hemm meeting mal-Kummissjoni Ewropea. Wara dak il-meeting kien hemm aktar mistoqsijiet min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea. Irid jerġa' jsir xi xogħol mill-Air Malta fuq numri li talbu l-Kummissjoni Ewropea. Naħseb illi fi żmien 15 xahar jerġa' jkun hemm meeting ieħor. Mistoqsi kif se jkunu qed iserħu rashom partikolarment il-qraba tal-ħaddiema għall-Ministru Caruana jagħti x'jifhem illi brabta mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru ċar m'hemm assolutament xejn. Hija statali, privata, x'se jsir mill-ħaddiema? Dak kollu li għandu x'jaqsam ma' triq il-qudiem inkun nista' nikkomunikah, tkunu mistidnantom ukoll bħal ġurnalisti oħrajn la darba id-diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea li nispera ma jeħdux aktar fit-tul ikunu magħluqa. Il-fatt jibqa' li l-Gvern ma rnexxilux jikkonvinċi lill-Kummissjoni Ewropea bil-pjan li ppreżenta l-Air Malta fi kliem sempliċi kemm Clyde Caruana kif ukoll Roberta Bela fallew fejn tidħol l-Air Malta. Dan kollu fil-waqt li l-membri tal-kabinett ta' Bela derilhom li quddiem sitwazzjoni oħra illi qed taħrabilhom minn idejhom ma jweġbux. Ministru, x'risposta tagħti lil Maltin u Għawċin kif se talaq l-Air Malta? M'għandekx risposta, Ministru, għatalaq l-Air Malta. M'għandix kummenti ngħid. Il-Labor ma kellux jieħu l-Air Malta lejn Mumbai u JFK x'ġara issa. Bonġu Francesco. M'għandekx kummenti x'tagħti. Meeting tal-cabinet tal-ħin. M'għandekx kummenti x'tagħti dwar l-Air Malta, Ministru. Ħatalaq l-linja tal-Ajru Nazzjonali. Kummenti jagħmelhom il-Ministru responsabbli. M'għandix kummenti x'ngħaddi ta'. Imma l-ħaddiema u l-poplu minn tista' titihom kumment. L-Air Malta ħatalaq. Il-Gvern Laburista ma qalx li l-Air Malta kienet sejra Mumbai u JFK issa ġara. Kif? Il-Gvern Laburista qal li l-Air Malta kienet sejra Mumbai u JFK issa ġara. Hija kwestjoni sitwazzjoni li wieħed evalwa ovvjament il-realtajiet tal-ġurnata, ovvjament nafu li l-Air Malta għandha sitwazzjonijiet li ċejn ħafna aktar mill-passat ukoll u kellha d-diffikultajiet tagħha. Mat-Times iċ-chairperson tal-Air Malta spjega kif il-pjan issa huwa ċari li tinħoloq linja tal-ajru ġdida oħra bil-ħaddiema kollha se jkunu qed jitkeċċew sabiex imbagħad ikollhom iċ-ċans jerġgħu japplikaw mal-kumpanija l-ġdida mingħajr garanzija li kulħadd se jerġa' japplika lura mingħajr garanziji illi l-ftehmiet maqbula inizjalment ikunu għadhom jgħoddu. U s'issa il-poplu għadu ma jafx eżatt se jkun qed jistenna minn din is-saga farsa li taħt il-Labor poġġiet is-settur tat-turiżmu f'Malta taħt teddida serja.